Il-Biennale ta' Malta 2026 tilaq artisti minn 43 pajjiż, b'kollox 8 padiljuni nazzjonali u 17 il-padiljun tematiku, b'numru rekord ta' xogħlijiet imqasma f'Malta u Għawdex fi 11 sit storiku amministrati minn Heritage Malta. Kien hemm interess qawwi, ġifieri nieħdu l-artisti magħżula fej sena l-edizzjoni ta' qabel kien hemm 2400 applikazzjoni, din is-sena talaw għal 3200 li minnhom intaslu 45 artist. Il-ħoss jidwi huwa dak li jorbot il-passat mal-preżent. Iċ-Ċiniżi magħrufa li taw il-bidu lil karta sallum għadhom sur mastrijiet. Li Hongbo huwa l-artist li ħadem dawn il-busts fil-padiljun ta' Ċina mingħand ta' saffi ta' karti rqaq. Is-Sur Muscat għalli din is-sena l-applikazzjoni għal padiljun fisem il-faċilità korrettiva ta' Kordin ħal il-Biennale fuq xejra differenti. Il-padiljun li kienu minn tal-ewwel li applikaw u dawn għandek numru ta' ħabsin disa li qed itellaw ix-xogħlijiet tagħhom minn ġewwa l-ħabs u li dawn ix-xogħlijiet qed jiġu esebiti. It-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale tiftaħ uffiċjalment tal-pubbliku is-sibt 14 ta' Marzu tibqa' sejra sal-aħħar ta' Mejju. Se jkun mifrux fuq bosta siti ta' Heritage Malta fosthom il-Muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija, l-Forti Sant'Irmu, l-Forti Sant'Angelo u l-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu. F'Għawdex il-wirijiet se jsiru fost oħrajn fiċ-Ċittadella, l-Mitna ta' Kola u t-Tempji tal-Ġgantija.